Preview. Buonasera, buonasera, buonasera. Antonello Vela llum jiftaħ il-programm numru 192 ta' sensiela Mixzone. Bil-mod il-mod kol qegħdin noqorbu lejn l-episodju 200 ta' dan il-programm. Llum ser nkun jiena bit-tin stilla, bil-flok ta' żewġ stilel, eh, biżewġ stilel jidru b'mod evidenti wkoll. Nisa niftaħ dan il-programm biex niddiskutu ftit l-aħħar logħba li ċ-Champions tal-Italja Inter kellhom nar il-ħadd li għadda kontra Torino, fa' komunque qegħdin f'xandira diretta minn jogħġbu wkoll jikkumenta fuq din il-logħba. Ta' mill fuq din il-logħba ma tantx għandi xi ngħid, ħankun onest magħkom, illa għaliex kienet logħba tranquilla tista' tgħid solvuta f'temp ta' 180 sekonda minn Hakan Çalhanoğlu li fil-fema tiegħi huwa il-plejer tal-istaġun. Goals, penalty u goal ieħor illi permezz tagħhom it-tort lejra ta' Milan eh, issa tela għal 13 naqra naqra wkoll wasal biex jilħaq it-tieni post tal-klassifika ta' top scorers, xi ħaġa li ma ddejjaqni xejn jekk l-Inter ukoll imġu l-ewwel u t-tieni fil-klassifika ta' top scorers. Mill-bqija Torino illi nistgħu ngħidu kienet logħba ta' tmiem l-istaġun bejn tim li laħaq l-objettiv tiegħu tim li ma tfadallu xejn jitlob lill-kampjonat għajr kwalifikazzjoni jew salvazzjoni tranquilla. Li nixtieq ngħid nitkellem però huwa fuq x'ġara wara l-logħba. Il-korteo u fuq kollox Pjazza Duomo 400,000 ruħ jistennew liċ-Champions tal-Italja plus festa tipika ta' rockstars, il-players ġew ippreżentati qishom rockstars, ġo Duomo, x'fitting tara Beltna Milano bil-kuluri nero-azzurri u 400,000 ruħ kellna taħna f'San Siro, mhux 30,000 bħalma kellhom huma sentejn ilu biex inkunu għedna kollox idu mhux jien qed ngħidha l-Gazzetta dello Sport. 400,000 ruħ. Tara dawk ix-xeni fuq l-interċenni l-bieraħ u ma niddejjaqx minnkom jaqbiżlek id-dmuħ. Tara Milan sew il-korteo letteralment belt mizbuha bl-iswed u blu, sa trakters u baqar taqlu tuomo. Xi ħaġa li trid tibqa' tissemma għal ħafna u ħafna u ħafna snin. Iċ-ċelebrazzjonijiet illi għamilna anke skuża nkunu veru nammetti. Voldi ma ħaqx rajt kollox għad irid nara l-qofol meta il-plejers daħlu fid-Duomo ma mill-ftit xorts li rajt illum xi ħaġa emozzjonanti ferm li tara it-tim dieħel fid-Duomo l-festeġġamenti kbar li kellna. Wisq m'hemmx kliem xi tajt Voldiri. Ċelebrazzjonijiet illi għad irdu jgħaddu snin u ngħidu dik id-darba li l-Inter ċelebraw l-20 kampjonat. Għax kienet xi ħaġa inkredibbli.
Nista' ngħid incredibli li kont qed nara hawnhekk minn Malta ħsibt wara min kellu x-xorti jkun Milan jew mal-Korteo emozzjonijiet indeskrivibbli. U messaġġ żgħir il dawk illi tilejn jaraw Interlazio. Taqtawx qalbkom, ovvjament good luck li tġibu biljett tal-logħba, biss intom se tilħqu naħseb il-qofol taċ-ċelebrazzjonijiet. Meta il-President tal-Lega Casini jinżel fil-ground u jagħti t-tazza lill-Awti biex bekk uffiċjalment ikunu nkurunati wkoll bħala champions. Jiġifieri intom li ħatkunu hemm għall-Inter Lazio, speċjalment dawk li jirnexxilhom iġibu l-biljett, se tilħu l-qofol ta' kollox. L-unika forsi nota li ħajkolli dolenti nirrapporta hija id-dewmien biex joħorġu l-fixtures għall-logħba Inter Lazio. Sfortunatament, Voldiri tħobb ħaġa u tħobb oħra, Italjani baqgħu sejrin fl-Ewropa u minħabba l-fatt li d-drittijiet tas-Serje A ġew mogħtija lill-kumpanija illi ma tiflaħx iktar minn żewġ logħbiet fl-istess daqqa għax jikkreċjaw las-servers. Se jkollna nistennew biex naraw Roma Atalanta u Fiorentina s-ser jagħmlu fit-tazzi Ewropej qabel ma eventwalment joħorġu id-dati li hija xi ħaġa fl-opinjoni tiegħi skandaluża illi għadna ma nafux Inter Lazio meta ser tintlab. Fl-opinjoni tiegħi illum ħarġet il-programm ta' 36 ġurnata, Frosinone Inter ħat intlab il-ġimgħa 10 fil-9 ovvjament global ħadd fit-3 nsewa, regolamenti ta' television rights, l-Inter ma tista' qatt tilab il-ħadd fit-3, biss hija skandaluża l-fatt li ma nafux meta ħierġa' Inter Lazio. Jiena personali nixtieq nwassal messaġġ il dawk kollha illi se jkunu Malta għal dikinhar tal-Lazio biex ma li toħroġ il-fixture forsi nippruvaw nitkellmu naqra u norganizzaw xi ħaġa bejnietna biex ukoll infakru dan l-avveniment storiku. Ovvjament bla ma ninsew l-attivitajiet li se jkollhom il-klabs rispettivi biex ifakru il-kampjonat. Ma nista' ngħidilkom xejn ma l-Inter Club Malta, il-klab li nimilita miegħu jien diġà qed jaħseb għal xi ħaġa ma sta fuq hekk inħalli l-kumitat jitkellem. Ruben De Bono, l-Inter għandhom l-aqwa supporters fl-Italja, fatt u l-bieraħ wera ħareġ biċ-ċar u San Siro dejjem mimli. Illi jerġa' jenfasizza l-objettiv li l-interessandu jkollhom li jaqbdu dak il-mejjed bil-ġuħ ta' Sint Kuljan f'Milan minnhom u trid ittina l-art ħalli nibnu l-ground tagħna. Jkun il-ground tagħna jew kella il-Milan jibnu tagħhom u aħna nsibu San Siro għalina. Jiġifieri għaliex hekk ukoll ikollna iżjed introjtu dieħel lejn il-kaħti nero-azzurri. Jiena minn onestament ma tantx għandi xi nżid illum dak li kelli xi ngħid. Jien naħseb illi qedtu issa nagħmel appuntament magħkom għal nhar il-ħamis li ġej għal programm botta u risposta fejn se nitkellmu fuq il-Formula Wieħed. Waqfa qasira ta' riklami u mbagħad jidħol is-sur Karl Parnis bir-reazzjoni tiegħu għall-logħba Napoli-Roma u mbagħad Karl ħajkun live u mbagħad ikollna recording ta' Kert Kembri għall-logħba Tottenham Hotspur Arsenal. Forza Inter aħwa, ħudu ħsieb u nara videos bħalma nara bħas-soltu. I kampioni dell'Italia siamo noi!
wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Buonasera, il-leone è morto ma la lupa no. Issa minn għandu moħ ħajfem. Bala, bit-tiegħi Romanisti, nawguralkom is-serata tajba. Weekend impenjattiv. Illum, onestament, ninsab ħafna diżappuntat mhux bir-Roma, imma bil-Lega froġa li hemm ġol-Italja, bil-Lega mandra, tgħidli mela inti bħal Mourinho taqbiżlek u tajjarhom, hemm mod u hemm mod. Nitkellem jien ma jinħadd u hekk mhux se jkun hemm imma jkun hemm ċertu persuna bħal Mourinho, isir ċertu hekk u ħażin fuq u jsir ċertu ħażin fuq it-tim. Anke De Rossi tkellem. Mela d-dim mhux pasta żgħata jew. It-tim li dawn l-aħħar żmien ta' qalbu ħalla prestazzjonijiet kbar u li bis-saħħa tiegħu l-Italja ħaterġa' takkwista post ieħor fiċ-Champions League u mbagħad tiġi l-Lega pastaża hekk. Daw forsi l-Inter għax ħajċċelebraw il-lig imma aħna ħanamlu unur. Le tiġa minn nieħlu nur. Ħanamlu pjaċir l-Italjani u daw u għallhom De Rossi, għallhom l-ewwel darba li ġrat fl-istorja li tal-biki u tal-missija wkoll. Għax kieku ma kinux l-Italja, Roma speċjalment kieku għaddiju il-5 post fiċ-Champions League. Imma hekk jixtiequ u mela blotito bir-rispett kollu. Laqas jikkontroller banaġiet tal-klab tiegħu da. Aħseb wara kemm jikkontrolla il-Lega Taljana. Il-Lega Taljana insomma ilha li telqet lura ta' ilha li spiċċat. Il-Lega Taljana tilfet ħafna u ħafna mis-saħħa li kellha. Il-Lega Taljana fl-opinjoni tiegħi saret kliem kelb bla snin. Imma ħaġa li xtaqt ngħid fuq ir-Roma hija din. Mela xtaqt ukoll ngħaddi l-kummenti tiegħi fuq il-logħba tal-Udinese għax jiena il-logħba kienet għadha ma ntemmitx imma tkomplit. Apparti minn hekk naraw li bdejna farsa oħra. Mela, sejrin Napli, ħantikom ir-raġuni għalfejn disappuntat bil-Lega Taljana. Mela, ġejjin minn trasferta diffiċli. Kommozzjoni enormi. Sewwa, lob diffiċli, kalendarju impenjattiv. U bekk jien nirrabjat għal-Lega għax flok urew kompassjoni, għax flok urew li l-futbol jista' jkun uman tandiċka u minnaw tabxika grandi tifosi bianconeri dell-Udinese. Użajtu l-futbol in a manner li bih turu l-umanità. Użajtu l-futbol in a manner biex turu l-maturità.
Użajtu l-futbol in a manner biex turi li l-umanità tisboq kollox. Onore ai tifosi friulani. Sabiħ il-futbol. Mela sabiħ il-futbol tuħu tifel il-ground kif ġin inħujjen uħlifda b'San Taljena, b'San Dominku, b'San Pawl, San Pupulju. Ma tismax? Dak il-vera futbol għandu jkun jew tmur u tirriskja tara xi ġdieda. Dak il-futbol. Il-futbol dak li jurew ġewwa l-Friuli, l-umanità waqfu hemm ħajja ta' bniedem fin-nofs, jaf. Il-ħilu ma kienx il-każ. Hemm turi l-istraordinarjetà tan-nies involuti dakinhar. X'messaġġ waslu? Il-ħajja tisboq kollox. Asfortunatament illum taf kif sirna tant sirna materjalistiċi. Tant sirna qegħdin sew li nwarbu kollox, speċjalment il-ħajja, biex imma nagħmlu l-ispettakolo. Għalulhom il-logħba spiċċat. Il-Lega Taljana ta' Lega Mandra flok qaltilhom prosit, well done both teams, għax kien hemm paċ ċarlatan li laqas it-tim tiegħu ma fl-aħjar jilagħbu għax inta ferqot jgħid fil-lega, għallhom għax komplotto. Ma bis-serjetà. U kif tridhom il-Lega Taljana joħduhom bis-serjetà? Jekk ħajkollok baħnan bħal Lotito bir-rispett kollu leħ, jiġielek komplotto. Komplotto tara bniedem iħoss qalbu u jaqalek f'nofs ground. Bala vera qed tispiċċa d-dinja. Nirringrazzjaw il-ħalin Alla li dan kien sempliċiment l-uġieħ li ħass minħabba strain bid-daqqa, bil-kontużjoni li ħa. Għax li kieku dan, miet fil-ground. U ġiri ġraw fatalitajiet fil-ground. Li kif inti tistajin bħala plejer, mara siħbi mixħut mal-art, moħħi naħseb biex inkompla fil-futbol, x'nilgħab il-futbol. U nerġa' ngħid onore a De Rossi u onore iktar għat-tim kollu Friolan tal-Udinese u jalla ma jaqgħux. Għax taw demostrazzjoni kbira ta' x'inhi umanità. L-umanità hi fuq kollox u abbassu la Lega. Mela għalina importanti biex nidħlu fiċ-Champions League. U għall-Udinese l-logħba kienet importanti wkoll biex jibqgħu Serje A. Imma daw ma rewx kompassjoni u bekk nerġa' maħruq għal-Lega. Bekk irrabjat, taxxaq l-Anġli. Għax di sabiħa. U di l-weġa, flok jgħidulhom grazzi lir-Roma, jekk jiżbruhom. Mela daw jaqlawha minn kull imkien. Hemm inti, kellna l-logħba man-Napli. Biex ma nsemmix li man-Napli bir-rispett kollu. Għax in-Napli għalija jena vera spiċċaw, marru lura. U iktar ma bidlu coaches, iktar marru għal. Għax ma kienux daqshekk żiena. Possibbli Spalletti sar jagħmel mirakli u coach tajjeb daqshekk. Jekk Spalletti coach ħażin mhuwiex. Għax inkella ma nkunx ġus fuq. Imma biex daw niżlu daqshekk, x'ġara. Jew naraw il-logħba tar-Roma man-Napli. Speċjalment il-gow tan-Napli, wieħed minnhom naraw fawl sagrosant. Hija għalfejn qed tagħmlu hekk ir-Roma. Flok tgħidulna grazzi tal-li għamilna nulli l-Italja. Ir-roba tar-Roma biddew fuq rispett. Kien hemm gowl tan-Napli. Sar fawl fuq difensur Ruman. Sagrotant. U anka l-penalti li tawhom favur il-Napli, is-senta drajtuni naħseb, jien fejn u abjad fejn u iswed, meta t-tim tiegħi għazziżni, għax it-tim tiegħi ma bedix jilgħab tajjeb, ma bedix jipperformja kont jien. Ma mbagħad, jien ħobb nitkellem ċar, daqs Krista. U nirringrazzja ħafna nies li jitkellmu miegħu hekk għax dal-programm jien għalhekk mill pjaċin nagħmel ħafna man-nies. Għax in-nies fil-ħajja għalmuk u jgħinuk. Min jitradik ukoll ma dik hija parti mill-ħajja.
Jibbatu li jgħidu li kemm hu pjaċin naraw is-sinċerità tiegħek. Għax meta t-tim tiegħek ikun ħaqqu jerbaħ. Ħaqqu jitlef. Ma hu jisba' mill-irġurija fil-ħajja. Sfortunatament illum mhux tantx tiġi apprezzata l-irġurija. Imma dak topik ieħor li mhux se noqgħod nindaħlu fil-futbol. U bekk xtaqt nesprimi l-għadab tiegħi llejla fuq il-lega. Għax mhux sew, mhux ġust. Il-ħabib tagħna Antonello qed jgħid fuq il-lega minħabba l-fatt li daw biex imorru ċċelebraw. Aħna ħdimna dak ix-xogħol kollu. Ġibna dawk il-punti kollha fil-coefficient UEFA. U hemm laqqas isibu appoġġ ir-Roma. Kull ma talfu daw jitranġaw xi dati u fixtures. Ma kienx qed għad-dinja. Qed niftehmu. Fuq l-logħba tan-Napli hemm xi iktar xi tgħid. Draw ta' 2-2. Qedtilkom x'naħseb personalment kien ħaqna rebħa għaliex il-gowl tan-Napli l-ewwel kien iffizzjat minn fuq difensur tagħna, imma l-affarijiet jidhru. Ir-Roma ma jridu hemm. Għalfejn ma nafx. Ma nafx. Issa, il-ħamis li ġej. Il-ħamis li ġej ġejja battalja kbira. Jien onestament, anke sħabi kont ngħidilhom jien kelli nara l-Europa League. Kelli nara final kienu għalija Leverkusen Liverpool. Mela saħħa lajna l-Milan, issa ostaklu ieħor. Il-Leverkusen. Biss imbagħad ħaġa oħra, jien nemmen jekk inti għandek terbaħ it-tazza sabiħa li tiffavorik il-polza, mhux ħaġa ovvja. Imma rajtu x'ġara l-Liverpool iffavorijthom il-polza. Ħadu for granted, kultant aħjar tkun inti fiż-żarbun ta' David milli fiż-żarbun ta' Gulija. Għax kif rajna il-Gulijat ħaduha. Il-Milan ħaduha magħna. Għax tibda tara l-kummenti fuq TikTok tal-Milan li għax ġew magħna bdew jagħmlu fatta, ma rajtahom tlieta fit-tieni round għax imnalla keċċinni għax konna mmamlulhom erba'. Ma noqgħod kwiet noqgħod kalm. Għax jiena mbagħad hekk inrobbi. Għax imbagħad jinqażżuni dawk in-nies li għax jirpu ikasbru l-oħrajn. Id-dinja rotament fil-jintien fuq fil-jadem misfel. Ma rajthomx tal-belt daqqa waħda tara Facebook kulħadd jitajjar u jajjar għax il-belt waqgħu. Għax int meta tkun hemm fuq qatt m'għandek kasbar il-ħadd u din għandha tiġri tul il-ħajja kollha. Anke sħabi hawn meta nikkummentaw ngħidilhom. Ifirħu tagħkom imma mhux bid-deni ta' ħaddieħor. Imma dak kull bniedem huwa karattru. Jiena llejla wasal biex nagħlaq. Apparti minn hekk nixtieq għalkemm qed nitkellem fuq futbol Taljan. Nispera li t-tinti bkompli paxxini. Jintiġa għalija rebħa kbira li s-sena d-dieħla nkomplu b'De Rossi, għax meta tqis De Rossi komparat ma' min kien hemm qablu, l-ammont ta' punti li għamel huwa l-istess f'inqas logħbiet. U ħana qafhem. Jalla jiġi konfermat Żvillar bħala gowler tar-Roma, u jiena nemmen jekk dis-sena ma nitlux vera xi nkunu sventurati fiċ-Champions League, nispera li ssir ġustizzja magħna u jekk Alla jrid nerġa' nkellimkom kun għaddit l-ewwel kedda ta' Leverkusen ma rridx nara kbir. Biss qalbi mhux maqtuha. Jien għalija l-ikbar ostaklu kellha mir-Roma kienu l-Brighton. U dal-kliem qed ukoll wara l-logħba tal-Milan. Issa naraw. Jien ħaħallikom wara issa ġej tagħna Kert ħajkellimna fuq it-tim favorit tiegħu. U jien issa ħanaddi il-mikrofonu lejra lejn l-istudju fejn hemm il-ħabib tagħna Antonello qed irestinna r-roast tal-ċelebrazzjoni tal-kampjonat għax kamli niklaqal. Narakom ħbieb, il-lejl tajjeb.
Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Bikri-Kara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Kert, YouTuber ta' Arsa, programmor Mixzone, fejn magħkom ħankun qed nitkellem u diskuti dwar il-logħba tal-bieraħ bejn Tottenham u Arsenal. Derby li kienet fisser ħafna, ridna rebħa bil-fors daw l-aħħar fitlob it-tliba ma sawx nidilfuhom. Rajna dominanza bħala lob minn ta' Tottenham, ovvjament kienu timi ta' perikolos minna, pero konna intelligenti ħafna ħna wkoll li noħolqu periklu wkoll għalihom fej ovvjament insarfuhom f'goals. Formazzjoni li bdejna bija hija l-istess formazzjoni li labna kontra Chelsea, li bdejna Braja, White, Saliba, Gabriel, Tomiyasu, Partey, Rice, Odegaard, Saka, Havertz u Trossard. Daw il-players kellhom logħba fenomenali kontra Chelsea u l-biraħ ukoll għalkemm Tottenham kienu kemm xi aħjar xorta kienu professional f'ħafna ħini tal-logħba, nippruvaw nikkontraw l-logħba kemm jista' jkun. Ovvjament meta skurajna l-ewwel gowl ħadna nnifs mill-ewwel ukoll minn corner ta' Saka meta Højbjerg ta' Pavella tiegħu stess. Tieni gowl ukoll kulħadd beda jgħid li kien hemm xi faw fil-kaxxa tagħna fuq Kulusevski, però nemmen li referi kellu deċiżjoni tajba ħafna u għalli ma kienx penalty. Minn hemmhekk Rice qassam il-Saka, Saka lej Havertz, baqa' tira Saka minn mal-linja u Havertz pass intelligenti ġab il-Saka waħdu u Saka għata lej nofs u għela bil-Vicario biex tifana tnej b'xej. Wasal it-tielet gowl minn konna ieħor daqta ras ta' Havertz, dal-plejer bħalissa ma sax jaqaf jiskurja wkoll, huwa plejer li verament qabad taħt Arteta. Kulħadd fil-bidu staġun kulħadd kien jgħid li 6 miljun ma jeswihomx, però naħseb issa wkoll qed nivverifikaw li dal-plejer 6 miljun ukoll jeswihom, daqs kemm jiswa 100 miljun raħis. Tieni taqsima ħadet żvolta differenti, meta rajna Tottenham bdew jattakkaw ħafna wkoll iktar minn mal-linja. Johnson kawża ħafna problemi fuq Tomiyasu. ċertu tibdiliet nemmen setgħu jkunu aktar qabel fil-partita, speċjalment fuq Tomiyasu. Tomiyasu kellu l-ewwel half tajba, tin half he was all over the place, probably wkoll. U mbagħad Tottenham ġabu l-gowl ta' Romero, dak li żball ta' Raja, gowl li dak li żball li ġie jagħmilhom, biss però fuq żball ma sarx nikkondannaw laqqas, huwa gowl li kmanda kaxxa ħafna, gowl li kull min fa cross jew il-ballun l-ewwel ikun deċiż ħafna fil-handling tiegħu, però dan l-iżball tani f'sit Tottenham u daħħalhom fil-partita u bdew jemnu li kapaċi jġibu draw. Minn hemm tajnihom penalty, Rice ifawla Davis, penalty ġust jiġifieri bla dubju. Son nelep ir-Raja biex ġewni attritu. Il-logħba kienet tkun iktar diffiċli issa, kull supporter bħali kien fuq xwik biex nisma' dik is-suffara biex isaffart tal-partita. Nerves tal-players kienu jidru nervużi iktar u mbagħad Arteta daħħal Kivior biex jippruva jikkalma is-sitwazzjoni fuq wara u hekk għamilna, defendejna verament tajjeb u irbaħna l-partita bl-iskor ta' 3-2. Kif diġà għedt, il-logħba tal-bieraħ kienet tfisser ħafna fit-title race u ma ninsewx
on paper aħna kellna l-itqal fixtures. Ja, Chelsea, Tottenham, ba' United away ukoll. Kulħadd qal li kapaċi niżolvu b'dawn il-partiti, però ġenu rajna dis-sena li aħna t-team to beat din. Jiddispjaċini ngħid jekk hemm xi tim li ħaqqu jħollik dis-sena u aħna bla dubju. Ġu ndur mal-lewża da ġifieri City tajbin kemm ma tajbin dis-sena xorta ma ħaqqhomx għaliha jgħidu li huma għalkemm baqgħu qegħdin jirbħu wkoll xorta ma timsaħħtu ġu ma nistax neħħilhom dak il-mertu li huwa l-aqwa tim. Pero aħna kif ġat l-inqasdim l-għanna goals, l-inqasdim l-għanna xoddiet, li tatim l-skurajna, ġifiri, kolla daw l-statistics kolla, zgur mux forsi jkun ħaqek tuħu kampjonat, ġifiri, rridu naraw nistennew issa se jiġri fil-partiti li miss. Illi kadu miftuħ, kollox jista' jiġri, għadna l-ewwel, blob iktar fuq is-City, ovvjament il-logħba li jmiss hija ma' Bournemouth home. Bournemouth huwa tim ukoll perikolus li sanoħna verament kien tagħna kedda. Konna skulnilhom fl-aħħar sekondi tal-partita, dak il-gol ta' Nelson li kull borda tal-arsa ma jinsieħ qatt, inkluż jien. Kif diġà qed kollox jista' jiġri, wara Bournemouth immorru nagħbu ma' United, għad tkun fixture ukoll tqil oħra ġifieri away f'Old Trafford, m'għandniex rekord tajjeb xejn f'Old Trafford. Irridu nippruvaw nbiddlu dak ir-rekord. Kemm jista' jkun irridu noħorġu kif riġna ma' Tottenham ukoll. United huwa tim li jistennik ħafna jabdak fil-kontra-attakk. Ġifieri jridu nagħbu dik il-logħba intelligenti fejn ma nkunux daqshekk ħaj kif dew ikunu Tottenham u nagħlaw il-goals. Irridu nistennew naraw issa u bliema skwadra se joħroġ għad-dieta. L-opponent tiegħi għandu jibqa' b'daw 11 jekk hemm ċans li jidħol Timber. L-opponent tiegħi Timber ndaħlu żgur mal-ħin f'xi partita. Ovvjament ma nistax turaxxjah wara dak l-injury li kellu di cruciate. Però qed jilgħab mażża ma' 21s. Nemmen li għandu ċans issa li jerġa' jiġi u jibda fl-iskwadra biex ovvjament jipprovi jieħu post Tomiyasu wkoll kemm jista' jkun. Timber kulħadd jaf kemm verament immissjajnieh dis-sena bla dubju huwa plejer li kieku kien hemm il-bidunet nemmen li żgur kien ħajkun pedina importanti fit-tim. Huwa plejer li onestament għad-difiża tagħna dawk il-back four kien ħajkun il-jigsaw puzzle li id-difiża jagħmilha kompluta bla dubju. Biss però sfortunatament tlifni ħa staġun twil sħiħ u rridu nistennew naraw issa se jiġri rebħa tal-kampjonat. Ovvjament il-logħba tal-bieraħ ukoll nixtieq insemmi li Tottenham żgur ma kienx ikun għad-tim li ħajċedilna bla dubju. Niġġieldu għal raba post, għandhom ġiex logħbiet nieqsa, jekk jirbħuhom jiġu punt taħt Aston Villa. Baqalhom ma' City wkoll, nittamaw li City tkun dik il-logħba fejn jiżolqu jitilfu ġiex punti għalmenu jgħidu draw ġifieri. Ma narax li City jitilfu issa, żgur, City huwa tim li meta jippikja f'da żminijiet ma jfallix. Però futbol kollox jista' jiġri, kollox għadu miftuħ. Irridu nistennew naraw issa il-logħba li għandhom ma' Wolves home, Fulham away, West Ham home u Tottenham away. Apparti minn hekk, irrid ngħidu wkoll li bħala ċertu deċiżjonijiet li jittieħdu il-biera wkoll fil-partita, nemmen li Arteta kien intelligenti ħafna wkoll kif ġed li se tagħmel forsi daħħal ċertu players qabel u hemm biex jibgħu jkemmel tal-lob, ma speċjalment ma tritu tipprova kemm jista' jkun terġa' ssib dak il-gowl li jitfak tnejn fil-vantaġġ ma sibniex. Vicario kellu logħba verament tajba ħafna u ċ-ċentru ta' Tottenham ukoll Van de Ven. Fil-punent tiegħi kienu badina importanti l-bieraħ fil-logħba ta' Tottenham. Biss issa rridu nistennew u naraw se jiġri għal aħħar kampjonat.
Mela, dak kien kollox minn ħadijaj, nixtieq nirringrazzja sponsors tagħna għal Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Infakkar in-nies li da video sa ssibuh fuq YouTube channel tagħna Kamra Sportiva. Hemmhekk fejn ħoġu programmi kollha u nistgħu taraw il-videos kollha minn hemmhekk. Infakkarkom li l-programm li jmiss ser ikun l-erba' fis-7:15 fej se nżelmu lil Mibki leġenda tal-Formula 1 Ayrton Senna, eżattament 30 sena wara l-mewt tiegħu. Grazzi u nsami kulħadd.